Waqt intervista mal-ġurnal Malta Today, iż-żewġ aspiranti għat tmexxija nazzjonalista ġew mistoqsija biex jagħtu l-pożizzjoni tagħhom dwar l-eutanasja volontarja assistita. Fil-bidu ta' Lulju li għadda ntemmet il-konsultazzjoni pubblika dwar din il-materja u f'dawn il-jiem qed iseħħu l-laqat mal-imsieħba soċjali. Fir-rispons tiegħu Adrian Delia qal huwa kontra l-eutanasja fejn anke fil-Parlament huwa se jkun qed jivvota kontra. Din il-pożizzjoni hija meqjusa pjuttost estrema fejn din tagħlaq għal kollox il-bieb għad-dialogu fuq din il-materja ek sensittiva. Jekk il-proposta tal-Gvern fuq l-eutanasja kif inhi llum titresaq il-Parlament, kif se tivvota? Le. Minnaħa tiegħu Alex Borch għal jekk ikun huwa kap tal-partit se jkun qed jagħti free vote lid-deputati tiegħu, iżda meta mistoqsi speċifikament kif kien jivvota huwa stess ma rridx jgħid. Skontu biex ma jkunx qed jinfluwenza lid-deputati l-oħrajn. Din hija pożizzjoni surreali jekk kif il-poplu jistenna lil xi ħadd li jixtieq isir kap jiddikjara l-pożizzjoni tiegħu fuq materja bħal din. Jekk il-partitari jagħtuni il-fiduċja li nkun kap tal-Partit Nazzjonalista tal-Oppożizzjoni, jien nemmen li ser nkun qed nagħti free vote. Free vote li kulħadd għaliex din hija xi ħaġa morali, però nerġa' ngħid, aħna ma ninsewx illi għandna l-istatuti li jgħid li aħna favur il-ħajja mill-konċett li tal-mewt. Jiena ovvjament naf x'inhi s-sitwazzjoni tiegħi, però ovvjament ma rridx ninfluwenza għaliex speċjalment kien nkun kap tal-Oppożizzjoni jiena rrid illi kulħadd ikun fil-libertà li jieħu deċiżjoni mingħajr ma ninfluwenza d-deċiżjoni tagħhom. Kull ma jmur il-ġlieda tmexxija nazzjonalista jidher li qed tiqliel bin-nies ta' Borch fost l-oħrajn jgħidu li Delia huwa politiku tal-passat u dawk ta' Delia jgħidu li Borch huwa traditur u li jitwerwer jieħu pożizzjoni fuq kollox li ma jmurx jidher ikraħ ma' xi ħadd.